Nhar is-Sibt li ġej bid-9 ta' filgħodu u n-nofsija l-Partit Nazzjonalista se jilqa' fid-Dar Ċentrali l kull min hu interessat jirreġistra l-interess tiegħu fil-kawża tal-inġustizzja fil-mekkaniżmu ħażin li bih qegħdin jinħadmu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus u mill-kelliem għall-Enerġija Ryan Kallus. Din hija stedina lil Maltin u l-Awċin kollha. Din hija kawża nazzjonali. Int tal-liema kulur politiku int. Ejja hawnhekk, ħajkun hawn in-nies apposta, nkunu hawnhekk anke aħna biex nilqawk, imma ejja ġib l-account number tiegħek miegħek, ħalli aħna nkunu nistgħu nirreġistraw ismek fuq min għandu ovvjament il-kont, mhux biss il-kont li jista' jkun tad-dar, id-domestic residential, imma anki domestic jekk għandek ukoll xi post tas-sajf, għax anki hemm is-serq fil-kontijiet. U ejja d-Dar Ċentrali nhar is-Sibt li ġej mid-9 ta' filgħodu san-nofsija biex nirreġistraw l-ilment tiegħek ukoll. David Aġus qal li quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech jirrifondi il-miljuni ta' euro li l-poplu nsteraq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma mill-2013 l-hawn. Ser illi laħħaq għal madwar 50 miljun euro fi 8 snin. Min-naħa tiegħu il-kelliem għall-Enerġija Ryan Kallus qal li l-Partit Laburista fl-ebda mument ma ċaħat li dan is-serq mhux qed isir u għalhekk lanqas biss ikkommetta ruħu li jindirizza din l-anomalija aħseb u wara kemm jirritorna l-flus illi nsterqu mill-familji Maltin. Ryan Kallus qal li quddiem dan kollu huwa biss il-Partit Nazzjonalista li issa jrott lura dawn il-flus illi nsterqu. U għalhekk li dan il-partit qed ikompli jieħu azzjoni fuq din il-kawża. Mednilkomx biss, ma wednikomx biss li se nroddulkom lura il-50 miljun euro. 6.5 miljuni kull sena li ħallastu iktar mill-2013 sal-lum. Iżda wkoll qegħdin nurukom illi anka fil-politika tagħna irridu nisimgħu minnkom biex tirreġistraw dan l-ilment magħna nhar is-Sibt li ġejn filgħodu. Intant dawk kollha nhar is-Sibt li ġej se jattendu għal din l-inizjattiva għandhom jieħdu magħhom il-karta tal-identità u n-numru tal-kont tad-dawl u l-ilma.